Monsignor Giuseppe de Piro, fundatur, għeġ bejn l-1877 u l-1933, f'Żoritu u Żożitu. Giuseppe de Piro twilet fl-Mdina fit-2 ta' Novembru. Missieru Alessandro u ommu Ursula Aġus kienu it-2 ta' nisel nobli, kien is-seba' tifel fost 9 aħwa. Wara li rċieva l-edukazzjoni primarja tiegħu fid-dar tal-familja, u għadda għall-liċeo tal-Belt għall-formazzjoni sekundarja. Fl-aħħar klassi għamel l-eżami tal-matrikula, daħal l-università fejn għamel 3 snin jistudja l-arti u x-xjenza. Mat-tmiem ta' dan il-kors fl-1897 u beda l-istudji li kellhom iwassluh biex jilħaq avukat. Ta' min jgħid iżda li f'dawn is-snin Giuseppi ma kienx jistudja biss. Sallum is-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl qatt għandha diversi pitturi li hu kien għamel fit-Tħulitu u f'Żożitu. Mhux darba u tnejn li De Piro ħasem f'kompetizzjonijiet anki nazzjonali u rebaħ xi premijiet. Waqt li kien l-università, Giuseppi għamel anki żmien soldat fil-Milizzja Maltija. Minn student tal-liġi għal seminarista u mbagħad saċerdot. Il-kors ta' uvikat ma spiċċaħx, dan mhux għax ma kienx kapaċi, imma għax alla kien ħejja triq oħra għalih. Fil-fatt, waqt li f'8 ta' Mejju tal-1898, Giuseppe kien qiegħed ma' sħabu fil-Knisja tal-Ġiżwiti il-Belt jagħmel is-supplika tal-Madonna ta' Pompej u waraha biċċar li Alla riedu saċerdot. Għax kien imrobbi fit-talb u fid-direzzjoni spiritwali, issa suħ malajr qal iva lill-Alla. Dik is-sena stess, 1898, Giuseppe mar Ruma u hemm beda l-istudji tal-filosofija u t-teoloġija. Kellu joqgħod fil-Kulleġġ Kapranika u l-korsijiet jagħmilhom fl-Università Gregorjana. Il-pjanijiet tas-seminarista Giuseppe kienu kbar, kien jixtieq li jagħmel 10 snin jistudja Ruma, imma ġara mod ieħor, tant inħakem mill-Mart li kellu jitlob l-Arċisqof ta' Malta Pietru Paċ biex itih il-possibilità li jordna wara biss kważi 4 snin li kien ilu li ħalla Malta. Il-permess sinata u Giuseppe ġi ordnat f'Ruma fil-15 ta' Marzu tas-sena 1902 u għamel l-ewwel quddisa solenni tiegħu fil-Katedral tal-Mdina f'Marzu tal-istess sena. Semu fil-Knisja Maltija u Għawċija. Wara li jirritorna Ruma biex itemm it-3 snin ta' teoloġija, Tun Giusepp mar l-Svizzera biex jieħu saħħtu. Hemmhekk dam sal-1904 huwa ritorna Malta u beda jaħdem bħala saċerdot fil-parroċċa tal-Qrendi. Kien sejjer tajjeb ħafna u kien qiegħed jagħmel ħafna ġid. Il-Qrendin kollha kienu jħobbuh ferm, imma l-ħidma tiegħu qgħu ma kellix it-tul ħafna għax fl-1907 l-Arċisqof Paċ għażel lil De Piro bħala direttur tal-Istitut Fradigu fil-Ħamrun. Fradiku ma kienx l-unika istitut jew orfanatrofju f'idejn De Piro u kellu jieħu f'idejh 5 oħra, l-Istitut ta' San Giuseppe f'Santa Venera, dak ta' Ġesù Nazzareno f'Żejtu, dar Aċkejkni f'Santa Venera, San Franġisk ta' Paula f'Birkirkara u San Giuseppe f'Ajn Sielem Għawdex. Fl-istess żmien, Tun Giuseppe De Piro ġi maħtur Monsinjur u Dekan tal-Katedral tal-Mdina. Bejn is-snin 1916 u 1918 l-Arċisqof Mauro Caruana għażlu bħala segretarju tiegħu. Fis-sentejn ta' wara u ġi imqiegħed rettur tas-Seminarju Maġġuri fl-Mdina. Ċittadin li ħab verament il-pajjiżu. Imma s-servizz ta' De Piro ma kienx fil-Knisja biss, huwa kien ukoll ċittadin li ta' sehem sħiħ għall-binja ta' pajjiżna. Fil-fatt bejn l-1918 u l-1921 huwa għamel parti mill-Assembleja Nazzjonali li kellha tieħu ħsieb it-tfassil tal-Kostituzzjoni ta' Malta. F'dan l-istess żmien, jew aħjar fis-7, 8 u 9 ta' Ġunju tas-sena 1919, De Piro ħabrek biex tinkiseb il-paċi bejn il-Maltin u l-Gvern Ingliż. Mis-sena 1932 sa kemm miet, Tun De Piro kien ukoll senatur fit-tielet Parlament Malti. Fundatur tas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl,
Imma din ma kienitx il-ħajja kollha ta' Dun De Piero. Il-kontribut ewlieni li ta' lid-dinja dan il-Malti kienet is-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl. Kien ilu jaħseb fiha sa minn meta kien seminarista f'Ruma, iżda hemmhekk ma seta' jagħmel xejn kellu l-istudji li kienu jimpenjawh. Lanqas ma seta' jagħmel xejn fis-snin li kien l-Iżvizzera. Huwa stess jikteb għall-Pissilġ tal-Alpi daqshekk il-bogħod mill-pajjiż fejn ħsibt li mpoġġi l-proġett tiegħi fil-konkret ma kien baqali xejn għajr it-talb l-aqwa kumpanija tiegħi u tlabt, tlabt, tlabt. Meta ritorna Malta fis-sena 1904, it-tanta jagħmel xi ħaġa li affiċċija xi saċerdoti u qalilhom bix-xewqa li waqaf fis-soċjetà, imma lilu ħadd ma fehmu. Kellha tiġi s-sena 1910 biex seta' jibda xi ħaġa. Fil-fatt fit-30 ta' Ġunju ta' dik is-sena, f'darċ kejkna qrib ħafna tal-Katedral tal-Imdina u viċin tal-palazz fejn hu innifsu kien twieled, Giuseppi laqa l-ewwel żewġ żgħażagħ li kienu jagħmlu parti mis-soċjetà tiegħu. L-vokazzjonijiet baqgħu jistiedu minħabba f'hekk De Piero kellu jfittex dar oħra dejjem fl-Imdina. Għadda anki għat-tielet dar sakemm f'Ġunju tas-sena 1933 il-membri tas-soċjetà tiegħu marru biex iżanżnu id-dar ċentrali tagħhom dik ta' Santa Agata fir-Rabat. Is-soċjetà ta' San Pawl kif semmija De Piero komplet tikber u tinfireġ f'diversi djar oħra f'Malta u f'Għawdex u anki barra minn pajjiżna. Fil-fatt, wara li De Piero nnifsu fl-1927 kien bagħat l-ewwel missjonarju tiegħu fl-Etjopja, fl-1948 marru l-ewwel membri fl-Awstralja. Fil-Kanada marru fl-1959. Fl-1968 imbdiet il-missjoni tal-Peru. Fl-USA wasalna fl-1973. Il-missjoni tal-Pakistan kellha l-bidu tagħha fl-1981 u fl-1998 il-Kurja Ġeneralizzja marret Ruma. L-aħħar kien fil-Filippini fl-1999.